Tnieda abbozz ta' strateġija nazzjonali dwar id-dħul tal-irtirar u l-għarfien finanzjarju. L-għanu li ċ-ċittadin Malti jagħmel deċiżjonijiet finanzjarji informati b'mod li jaqbel għaċ-ċirkostanzi tiegħu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali b'ħidma mal-Ministeru tal-Finanzi u l-Ministeru għall-Edukazzjoni ġiet enfasizzata l-importanza tal-ippjanar fl-irtirar. Kważi 42% tal-Maltin jemmnu li l-informazzjoni disponibbli dwar l-irtirar hija fqira. Kważi 40% jgħidu li hija adekwata. Minn dawk li jemmnu li ftit hawn informazzjoni, 90% m'għandhom ebda pjan tal-irtirar. Ħafna minn dawk li wieġbu stħarriġ dwar l-għarfien finanzjarju m'għandhom ebda pjan ta' tfaddil għall-irtirar u dawk li għandhom jinvestu ma' €97 fix-xahar. Dan kollu kien spjegat waqt preżentazzjoni fil-Ministeru. Wara li tnieda l-abbozz dwar l-Istrateġija Nazzjonali staqsejna lin-nies fil-Belt Valletta jekk humiex qed jaħsbu fl-irtirar tagħhom, jekk iħossuhomx marfa dwar l-irtirar. Taħsbu għaliha ġifieri. Taħsbu għaliha diġà. Tafu fejn għandkom tmorru għandkom informazzjoni? Insomma, s'issa meta morna hawnhekk hawn social service biss bdejna nsaqsu biss xejn iktar. Kont mort niċċekkja fuq il-bolon u sibt li kollu sewwa. Xejn. Tħoss li għandek informazzjoni dwar jekk tiġi biex tistaqsi? Għalissa le. L-ebda pjan ta' irtirar? Għalissa le. Le, Xejn qatt maħsib dwarha. le. Kif jkollok tistaqsi informazzjoni pereżempju dwar meta tirtira, taħseb li għandek fejn staqsija jew taf fejn għandek tmur? Ma nafx, jien naf, mux tex ġurnata b'ġurnata naħseb jiena. Taf fejn għandek tmur pereżempju? Le, ma nafx ta' insomma għandna l-ħamrun, il-praċċa tal-ħamrun. Taf kemm inti intitola tal-pensjoni, eċċetera. Ma nafx xejn. Qed niċċekkja. Fit-tweġiba tagħhom sibna li ħafna semmew biss il-pensjoni u l-istrateġija ser tara li tispjega kif taħdem is-sistema ta' pensjoni tal-Istat. Iżda l-istrateġija tmur lil hinn minn hekk, tħares lejn l-importanza ta' tfaddil u investiment li wieħed jifhem kunċetti bħall-amministrazzjoni tal-assi, l-ippjanar tat-taxxa, is-suċċessjoni u l-assigurazzjoni, li wieħed jifhem kif is-swieq finanzjarji joperaw u li jkun konxju ta' drittijiet tiegħu meta jinvesti. L-istrateġija se tgħin ukoll lill-Gvern biex jifhem aħjar. Biex narfu aħjar x'inhi s-sitwazzjoni in ġenerali ġewwa pajjiżna u anke aħna stess inkun nistgħu nieħdu l-aħjar azzjoni ħalli kemm jista' jkun il-poplu Malti u iktar jkun marraf fuq edukazzjoni finanzjarja. Il-grupp ta' strateġija dwar il-pensjonijiet ippropona l-ħolqien ta' Kummissjoni Nazzjonali biex tikkoordina l-implementazzjoni tal-istrateġija. It-tliet ministeri involuti mbagħad jiddeċiedu dwar il-forma ta' din l-entità wara il-proċess ta' konsultazzjoni li se jdum sa' Marzu.